Il-Pulizija u l-Iskwadra tal-Omiċidji immexxija mis-Supretendent Keith Arnaud solfiet l-omiċidji kollha li seħħew matul din is-sena. Wara li fl-2022 f'pajjiżna saru 8 omiċidji, is-sena 2023 kienet waħda li fiha inħażlu inqas ħajjiet minn idejn mal-inni f'pajjiżna. Fil-fatt matul l-2023 f'pajjiżna kellna żewġ każi ta' omiċidji li ħallew warahom 3 vittmi. F'intervista li tal lil dan l-istazzjon kien il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa li nota s-suċċess tal-korp fejn jidħlu investigazzjonijiet f'dawn il-każijiet. Matul is-sena 2023 kellna żewġ omiċidji, rrid ngħid li bħal is-snin preċedenti, fl-aħħar 6 snin, kull omiċidju li kellna f'pajjiżna kollha huma solvuti u l-persuni imresqa l-qorti. Allura dak ukoll huwa ċertifikat lill korp tal-Pulizija kemm fil-prevenzjoni, però wkoll anke fl-investigazzjonijiet qed iħalli impatt fis-soċjetà Maltija biex allura nkomplu nagħmlu minn pajjiżna fost l-aktar pajjiżi sikuri fid-dinja. L-ewwel omiċidju seħħ l-4-18 ta' Jannar meta l-ħabta tas-sija ta' filgħodu nqatlet Pelinkaja, żagħżugħa ta' 30 sena mit-Turkija, residenti l-Gżira u li kienet taħdem f'Malta bħala interior designer ma' kumpanija tal-Amara. Kien għal-ħabta tas-sija ta' filgħodu meta raġel Jeremy Camilleri ta' 33 sena ta' dixxendenza Franċiża u Alġerina tajjara u qatilha f'sewqan vjolenti fi-triq Testa Ferrata fl-Imsida. Kaja ingħatat l-aħħar tislima f'Moskeja f'Istanbul wara li l-katavru tagħha ttieħed bl-ajru lejn it-Turkija. Fil-qorti nsemma kif l-akkużat kien taħt l-effett ta' droga u li anke kien aggressiv il-ħin kollu fil-konfront tal-pulizija u l-mediċi x'kien beda jipprova jqum u jattakka lil kulħadd. Fil-fattu kellu jiġi mrażżan b'taser gun qabel ma ġie arrestat. Il-qorti sabet biżejjed provi prima faċe biex Jeremy Camilleri jgħaddi ġuri dwar il-qtil volontarju. It-tieni omiċidju seħħ il-ħadd 15 Ottubru fil-Marsa. Kien fid-9 ta' filgħodu meta l-Pulizija ġew informati li nqalet komozzjoni fi triq Tiġrija l-Marsa fejn sabu lil Joe Bartolo ta' 73 sena magħruf bħala Babaku u s-sieħba tiegħu Carmen Abela ta' 56 sena mixħutin mal-art mitlufin minn sensihom. L-akkużat Faisal Idrisu mill-Ghana tressa l-qorti l-għada. Fil-qorti ntqal li waħda mill-vittmi tad-delitt doppju tal-Marsa ċemplet fuq il-linja ta' emerġenza tinforma lill-Pulizija li hi u s-sieħeb tagħha kienu qed jiġu attakkati minn raġel. Intqal ukoll li fl-istess telefonata il-mara bdiet tajjat mar-raġel biex jitlaq il-hemm instema tiżbit u t-telefonata waqfet ħeżrem. Xedu wkoll żewġ immigranti li qalu li r-raġel mixli bil-qtil doppju fil-Marsa kien sikwit jiġġieled mal-vittma dwar il-kera. Fl-aħħar seduta ingħad kif is-suspettat ewlieni tal-qtil doppju derħireġ minn fuq ix-xena tad-delitt b'żaqqu barra, iġorr ħadida f'idu, ixejjer bidejh u jgħajjad Allahu Akbar.